38 proġett ekoloġiku sa jiġu implementati f'35 skola madwar Malta u Għawdex. L-inizjattiva msejħa Green Schools Initiative tħabbret mill-Ministri Mirjam Dalli u Clifton Grima f'konferenza tal-aħbarijiet fl-iskola sekondarja tal-Kulleġġ San Benedittu f'Ħalkirkop. Intqal li l-proġetti magħżula sa jsiru b'investiment ta' 10 miljun euro. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima spjega li ż-żerrija ta' dawn il-proġetti nibtet mill-komunitajiet edukattivi stess minn laqat mal-istudenti u l-edukaturi. L-itfal għandhom kontribut importanti ħafna xi jagħtu fis-soċjetà tagħna, mhumiex biss il-futur imma anke parti importanti u ngħid jiena l-parti sabiħa tal-preżent tagħna, u allura irridu l-ambjent fl-iskejjel tagħna jkun wieħed sabiħ, wieħed sigur, wieħed li jkun ta' attrazzjoni għat-tfal tagħna. Minnaħa tagħha l-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet li fil-laqat ma' tfal ħareġ ċar kemm it-tfal huma mixtieqa li fl-iskola tagħhom ikollhom ġnien jew spazju aħdar. Qalet ukoll li l-Gvern sa jibqa' jara li joħloq aktar spazji ta' dan it-tip fl-iskejjel u kif ukoll fil-komunitajiet. Waħda mill-idejat li ħarġet konsistentement kienet li jixtiequ li jkollhom spazji li huma ħodor fl-iskola tagħhom fejn huma jkunu jistgħu anke joħorġu jitalmu barra. Iċ-Chief Operations Officer ta' Project Green, il-Perit Beverly Costa, ħeġġet għal aktar parteċipazzjoni tal-iskejjel b'sem attiv tal-istudenti. Fit-tmiem il-konferenza tal-aħbarijiet, il-35 skola li raw il-proposti tagħhom jintlaqgħu ġew premjati. 6 iskejjel ġew premjati wkoll tal-ires u proposti li spikkaw aktar minn oħrajn.